Il-kandidat Laburista għal Parlament Ewropew Robert Micallef irċieva l-appoġġ tal-eks Prim Ministru kap tad-Delegazzjoni tal-Parlament Ewropew Dr. Alfred Sant. Fi stqarrija ntqal kif xandira rrekordjata mill-Parlament Ewropew f'Strasburgu. Sant qal li ilu jsegwi l-interess u l-istudju ta' Micallef fil-qasam Ewropew u baqa' jsegwi l-inizjattivi li kien jieħu matul is-snin. Dr. Alfred Sant qal li għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-2004 kien hu stess li ħeġġeġ lil Robert Micallef ikun kandidat tal-Partit Laburista għax il-partit kellu bżonn ta' rappreżentanti żgħażagħ li kienu diġà familjari ma' kif topera l-Unjoni Ewropea. Intqal kif skont Dr. Alfred Sant matul dik il-kampanja Robert Micallef tagħmel l-aħjar tiegħu b'kontribut siewi għal maġġoranza relattiva li bija ntrebħet l-elezzjoni mill-Partit Laburista. Dr. Sant żied jgħid li fis-snin ta' wara Micallef baqa' jsostni l-interess tiegħu fl-affarijiet Ewropej u fl-aħħar snin ħa esperjenza diretta u mill-qrib tagħhom waqt li kien jaħdem fir-rappreżentanza ta' Malta fi Brussell b'mod partikolari matul il-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea. Dr. Sant qal li matul dak iż-żmien kien jiltaqa' kemm il-darba ma' Robert Micallef u seta' jikkonferma kemm kien baqa' jsaħħaħ l-għarfien tiegħu dwar l-operat tal-Unjoni dwar kif l-interess Malti irid jiġi sostnut fih dan l-operat. Il-kap tal-delegazzjoni Maltija, Dr. Alfred Sant, qal li din għandha tkun mira essenzjali għal kull min jaspira biex jirrappreżenta lil pajjiżna u lil Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.